Storja oħra mill-ktieb Min fuq il-Adba ta' Charles Asa jisimha Spiru tal-Mos. It-triq fejn kont noqgħod konna naqsmuha fi tnejn. In-naħa ta' fuq u n-naħa ta' isfel. Ma kien hemm l-ebda differenza soċjali, imma billi t-triq kienet twila konna nirreferu għaliha b'dan il-mod. Imma kien hemm ċerti drawwiet li kulħadd kien josserva. Pereżempju dawk li kienu joqogħdu fl-ewwel nofs tat-triq, ġifieri ta' fuq, kienu jixtru l-bżonnijiet tagħhom mingħand Karmnu li kellu ħanut tal-merċa fil-kantuniera. U tan-naħa t'isfel mingħand Rosi li kellha l-ħanut kważi fit-tarf tat-triq, qabel ma ddur lejn it-triq l-oħra. Min ħdejn il-kantuniera fin-naħa ta' fuq kienu jgħaddu l-funerali fit-triqithom lejn iċ-ċimiterju. U kienet drawwa tagħna li jekk kif joqru funeral, kulħadd kien jitlaq jiġri lejn il-kantuniera u naraw kemm ikollu karozzi warajh u xi kwalità ta' fjuri. Min numri ta' karozzi konna nindunaw jew naslu għal konklużjoni li l-mejjed kienx sinjur jew le. Jekk ikollu ħafna karozzi, dan kien ifisser li kellu l-flus. Jekk le allura konna ngħidu li ma ħalla xejn warajh. Fit-triq kien joqgħod Spiru imlaqqam tal-Mos. U jekk kien hemm xi ħadd iffissat fuq il-logħob tal-lottu, żgur li kienu. Hekk kif joqrob xi funeral, kien imur fil-kantuniera u jgħod kemm jgħaddu karozzi wara l-mejjed. Imbagħad jara d-data u x-xahar u dawn in-numri jilagħbhom lottu. Dan Spiru kien imdaħħal sew fi żmien għalkemm kien għadu fuq tiegħu. Lanqas hu stess ma kien jaf kemm kellu età u lanqas ma kien jaf meta twieled. Meta xi ħadd kien jgħidu biex imur jiġbor il-karta tal-magħmudija mingħand il-kappellan, dan kien wieġeb għalfejn. X'nam biha? Darba xi ħadd ħajru biex imur jara meta twieled u jilagħbhom lottu. Imma Spiru ma rridx. Kien jibża. Kien lest li jilab kull numru, imma mhux meta twieled hu. Sa minn meta kien għadu daqsxejn ta' tifel kien irabbi l-Mos ma' missieru, Frazzeċ Kejken, li kellu missieru fin-naħa t'isfel tat-triq fejn kien għadu ma nbenix. Wara li miet missieru, Spiru bih kollox u beda jaħdem ta' burdnar ix-xatt. Imma l-laqam li kellu missieru wirtu hu u kulħadd hekk kien jafu. Kien joqgħod f'dar żgħira b'żewġ tikmamar u kull filgħaxija kien imur fil-ħanut ta' Karmnu u hemm joqgħod ipaċpaċ ma' min jidħol hemm ġew biex jixtri. Fit-tfuliti l-ħwienet tal-merċa kienu jiftħu meta jkun għadu bil-kemm sebaħ u jagħlqu tard filgħaxija. In-nies ma kienet taqtaqat. Min ġej biex jixtri b'solt konserva, min għal ftit żebbuġ, min għal terz supintambit u min għal ħaġa u min għal oħra. Il-ħanut ta' Karmnu kien qisu ċ-ċentru tal-ħabarijiet kif wara kollox kien il-ħanut ta' Rosi fin-naħa t'isfel. Kull nhar ta' sibt filgħaxija, Spiru kien jara x'numri jkunu telgħu. Imbagħad imur fil-ħanut ta' Karmnu, jintefa' bil-qiegħda fuq il-kaxxi tal-kartun, jinżel beritta minn rasu u minn ġol inforra joħroġ il-biljetti li jkun lab u hawn jibda l-gost tiegħu. Dejjem bit-tama li jkun rebaħ. Iżda l-kemm kien jilgħab bil-kbir qatt ma rebaħ xi sommom ta' flus. Kull min kien jinserta fil-ħanut dak il-ħin, żgur li kien jisma' lil Spiru jikkummenta: "Ix jafek, kif gidibni, għal naqra ma rbaħx. Imma kemm hu kelb il-lob." Kien interessanti il-mod kif kien jgħid in-numri. Flok il-55 kien jgħid iċ-5 biċ-5. Flok it-23 kien jgħid id-2 bit-3. U flok id-9 kien jgħid ix-xieħa kif jgħidu fit-tombla. Mela darba dan Spiru kien qiegħed bħas-soltu fil-ħanut ta' Karmnu meta għadda funeral ta' personaġġ li għalkemm kien magħruf u kellu seta' kbira u flus kemm irid, xorta waħda spiċċa fil-kaxxa tal-injam. Forsi kienet kaxxa magħmula minn injam li jqum il-flus, imma fl-aħħar mill-aħħar se titmermer bħalma jitmermel il-ġid li wieħed ikun akkumula f'ħajtu
u bħalma titmermer kull seta li wieħed jista' jkollu sakemm idum fuq din l-art. Kien hemm ħafna nies miġbura u Spiru bħalma bdew jagħmlu ħafna beda jgħod kemm kien hemm karozzi. U kien hemm karozzi għax jekk niftakar tajjeb kien hemm xi 40 waħda. Spiru lab in-numru 40 jew aħjar il-40 kif kien jgħidu u s-sibta wara hekk kif telgħu in-numri Spiru rid itir bil-ferħ. In-numru 40 kien tela prima u Spiru kien rebaħ somma kbira. Kemm qabeż u għola u kulħadd kien jaf li fl-aħħar Spiru kien għamilha. Meta sarra fil-biljett u ġabar dik il-kemxa, rrid jiċċelebra. U għalhekk ġabar lill-ħbieb tal-qalb u l-koll marru fit-triq l-oħra fejn kien hemm ħanut tal-inbit. Spiru xorob fuq li xorob, ħallas lil kull min kien hemm u spiċċa f'sakra li ma jara xart. Wasluh id-dar u ħallew ħemm mitluf minn sensieħ. Imma Spiru spiċċa ħażin, għax matul il-lejl għamen fuq is-sodda għax ħassu dardar, żelaq u kiser siequ. Baqa' hemm fl-art sakemm sabuh l-għada fil-għaxija xi ħbieb meta marru jaraw kien x'qam. Ħaduh l-isptar u hemm dam żmien twil bejn għax kellu l-età u bejn għax kien kiser siequ minn post delikat. Baqa' ma setax jimxi sew. U Spiru spiċċa biex qatt ma reġa' lura lejn id-dar. Għatta l-aħħar snin ta' ħajtu fl-isptar tax-xjuħ fejn ħadd ma kien imur jarah. Laqnat ħbiebu li tant xorbu minn fuq daru dakinhar li siker u korra. Imma xewqtu kien qataħħa. Kien rebaħ il-lottu.